B'ċabċib u lob tan-nar tal-ajru fl-isfond, il-luqin laqgħu għat-tieni darba l-istatwa ta' Kristur Xoxt fit-toroq tagħhom. Wara 40 jum ta' Randan u l-ġimgħa mqazza, il-ħadd filgħodu il-luqin inġabru fil-pjazza biex jiċċelebraw l-ikbar festa tal-fidi nisranija. Għall-ewwel darba Kristur Xoxt magħmul fl-injam mill-iskulturi Awċin Michael u Adonaj Kamilleri Kawki xire fil-barra mill-Knisja fil-glorja kollha tiegħu wara xogħol estensiv li sarlu fl-aħħar sena biex l-istatwa ngħatat il-kulur u ġiet indurata bid-deb. Bosta luqin li tkellmu ma' One News esprimew is-sodisfazzjon u l-gburija tagħhom li qed igawdu din l-istatwa artistika u glorjuża ta' Kristur Xoxt fit-toroq tal-lokal wara snin twal mingħajr li xoxt. Isbaħu jixraqlu għax l-ikbar festa tagħna l-insara. ġim il-belliħa, għala kemm ġejt mill-bot. Imma dejjem kont bix-xewqa li niġi nara x'inhi l-istew. Oġġett sabiħu. Qed mixtieqa l-istatwa li għamluha. Pis ta' madwar 600 kilogramma l-istatwa ta' Kristur Xoxt f'Ħalluqa inġarret minn 16 reffieħ, 8 fuq quddiem u 8 fuq wara. Jakkumpanjaw il-purċissjoni kien hemm iż-żewġ soċjetajiet mużikali f'Ħalluqa, f'simbolu ta' għaqda li niżel tajjeb ma' daw kollha preżenti, li f'temp mill-isbaħ niżlu fil-pjazza biex igawdu xogħol minn uħud mill-iprem skulturi Maltin li fakkar l-ikbar ġrajja tal-fidi tagħna. Propja sabiħ ħafna. Sabiħu, għamma sabiħ, Sabiħu, sabiħ ħafna. Wieħed mill-isbaħ li għaw ġamata, għalija jider. Sabiħa ħafna. ċelebrazzjoni sabiħa ħafna u nistennewa. U taqqat il-ħallu inkolla. Fil-fatt ħajjeħdu semmi żewġ banet fl-imkien, ħaġa sabiħa ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.